Is-sena tajba lil kulħadd. Meta ngħidu s-sena tajba, ħafna drabi aħna nifhmu li qegħdin nawguraw lil xulxejn xi sena mingħajr problemi, mingħajr diffikultajiet, mingħajr mart, mingħajr imwiet, mingħajr traġedji, mingħajr diffikultajiet fil-ħajja tal-familja tagħna b'mod speċjali. Però l-Vanġelu jifhem xi ħaġa iżjed minn hekk. Dan kollu importanti. Importanti li kemm jista' jkun ma jkollniex diffikultajiet kbar matul is-sena li jiġu minn barra. Però dawk sfortunatament minħabba l-fatt li aħna ħolqien, minħabba l-fatt li maħniex Alla li ma nistgħux kollox, dawk se jiġu fuqna. Se jiġu fuqna ridi jew ma rridux. U għalhekk il-Vanġelu meta jawguralna, meta llum jagħtina din il-barka, il-qari tal-lum huwa qari illi jitfa' fuq il-poplu, jitfa' fuqna, fuq kull wieħed u kull waħda minna l-barka, qiegħed jawgura lilna iktar minn hekk. Qiegħed jawgura fina f'kull wieħed u f'kull waħda minna il-grazzja ta' Alla, l-qawwa ta' Alla li tgħinna naffaċċjaw il-ħajja. Tiġi kif tiġi. Ħanippruvaw nimxu ftit mal-qari tal-lum, mod sempliċi ħafna. Biex inħallu lil dan il-qari, nħallu lil din il-kelma, l-Ispirtu ta' Alla li jgħaddi permezz tal-kelma jidħol fina u jbiddel il-qalbna, ħalli verament nagħmluha sena tajba. Kemm hu sabiħ l-ewwel qari mill-ktieb tan-Numri illi fih Alla jordna lil Mosè biex jagħti rit, jagħti ritwal, mod, ordni ta' kif Aaron u l-qassisin tiegħu il-koħenim jagħtu l-barka jbierku, jawguraw lill-poplu. Il-barka mi xajr l-awgurju illi Alla jagħti lill-poplu tiegħu. U awgurju li jinżel fil-qalb. Awgurju li mhux imiss l-istorja l-ġrajiet ta' madwarna, imma jmiss il-persuna tagħna, l-qalb tagħna. Ibierkek il-mulej u jħarsek. Jitfa' il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. It-tieni sentenza, it-tielet sentenza. Traduzzjoni iktar litterali. Jerfa' l-fuq wiċċu il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem, ix-xalom, il-paċi. U ma 3 sentenzi. Interessanti ħafna x'dawn it-3 sentenzi din il-barka hi speċjali ħafna fl-Iskrittura, hi importanti ħafna l-Lowt. Is-saċerdoti biss kellhom u sal-lum għandhom il-possibilità illi jagħtu din il-barka lill-poplu, ħadd iktar. Hija magħmula din il-barka minn 3 frażijiet illi fin-nofs ta' kull frażi hemm il-kelma Jahwe, il-kelma mulej. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Interessanti ħafna x'l-ewwel darba li nsibu l-kelma beraka, ibirek, fl-Iskrittura u fil-ktieb tal-Ġenesi. Meta Alla fil-ħolqien joħloq lill-bniedem u jbierku berikom Alla, jgħid il-ktieb tal-Ġenesi u qalilhom nislu, oktru, imlew l-art, waħkmu fuqha. Dan xi fisser? Dan ifisser li l-barka mejxajr awgurju ta' ħajja, imma mhux biss, awgurju ta' prosperità. Alla jagħtihom kollox mal-ħajja lill-bniedem lill-Adam u lill-Eva u lilu lilek lilna mad-don tal-ħajja jagħtina kollox dak kollu li aħna nistgħu ngawdu. U tant femuha l-Lowt dejn illi kellhom tradizzjoni, anzi liġi importanti ħafna, il-liġi tal-primogenitura, il-barka. Min fost l-uliet jirċievi il-barka mod speċjali marbuta mal-ewwel wild kien jirċievi mhux biss l-awgurju l-imħabba partikulari tal-missier imma wkoll il-parti l-kbira tal-ġid. L-eredità, il-wirt kien marbut ma' din il-barka. Tant fehmu l-Lowt x'rid jgħid Jahwe fil-ktieb tal-Ġenesi meta l-awtur jgħid u berikom Alla u qalilhom. U allura hawnhekk diġà inħossuna mberkejn. Kull wieħed u kull waħda minna ibierkek il-mulej, id-don tal-ħajja. Tgħiduli imma kemm għandna problemi u diffikultajiet.
Imma d-don tal-ħajja u ikbar minn dawn il-problemi u d-diffikultajiet tant illi kieku m'hemmx id-don tal-ħajja kieku lanqas hemm problemi u diffikultajiet. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jipproteġik. Mela mhux biss jagħtik il-ħajja u jagħtik dak kollu li għandek bżonn, imma wkoll jieħu ħsiebek. U jieħu ħsiebek mhux biss il-ħajja bioloġika fil-ħajja fiżika tiegħek, imma jipproteġik, jħarsek, is-sens litterali tagħha hu li inti tibqa' dejjem għal dejjem taħt għajnejn il-mulej. Din il-ħajja li huwa tak, dan il-ġid li huwa tak ma jispiċċax lanqas mat-tmiem tal-ħajja bioloġika, lanqas mat-tmiem tal-ħajja fiżika. U din il-barka narawha sseħħ fil-Vanġelu fit-twelid ta' din it-tarbija, fit-twelid ta' Ġesu. Għaliex? Għax Ġesu huwa il-milja tal-ħajja, il-milja tar-rigali ta' Alla, il-milja tad-doni li Alla jista' jagħti lill-bniedem, lilek il-kull wieħed u kull waħda minna. Imma għalfejn? Għax Alla mhux biss jagħtina l-ħajja u dak kollu li għandna bżonn biex ngħixu il-barka fil-ktieb tal-Ġenesi, imma wkoll jagħtina lil Ġesu biex jgħidilna jurina kif jagħtina l-Ispirtu tiegħu aħna l-Kristjani biex dak li aħna il-ħajja tagħna u dak li għandna ingawduh fuq il-mudell, fuq l-istil ta' Ġesu. Ngħixuh kif għexu Ġesu, l-ikbar rigal. M'hemmx rigal ikbar minn dan. San Pawl, jekk Alla tagħna lill-Ibnu stess, kif ma jagħtiniex kollox miegħu. Alla jagħtina lil Ġesu bħala l-ikbar barka fil-ħajja tagħna. Mhux biss fil-ħajja ta' din l-art imma wkoll fil-ħajja li ġejja. Dik hija l-ewwel sentenza tal-barka ta' Aaron tal-Ktieb tan-Numri, it-tieni sentenza. Jitfa' il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurejk il-ħniena. Nerġgħu nduru għall-Vanġelu biex nifhmu sew din il-frażi li hija reali anke fil-ħajja tagħna. Kemm femuha ir-rajja jitfa' il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek. Kienu għadhom ġejjin ir-rajja minn dik l-esperjenza tal-glorja ta' Alla li tiddi madwaru. U qabadhom il-biża' r-rajja għaliex? Għax ir-rajja skont it-Talmud, skont l-ispjegazzjoni tal-Iskrittura tar-Rabbini, l-anġlu ta' Alla kellu jidher biex jeqridhom minn fuq wiċċ l-art, biex jisħithom minn fuq wiċċ l-art. Kellhom espressjonijiet qawwijin ir-Rabbini, pereżempju waħda minnhom kienet jekk jaqalek barri jew naġa fil-bejr u magħhom jaqalek raj jew pubblikan, fit-textella n-naġa u l-barri imma il-pubblikan u r-raj ħallihom hemm jikkrepaw fil-bejr. Espressjonijiet qawwija dawn li juru il-mod dispreġġattiv, il-mod negattiv kif is-soċjetà kienet ħares lejn dawn in-nies. U interessanti ħafna għaliex, għax Ġesu Alla magħmul bniedem, il-misteru li riflettejna fuqu ġimgħa ilu, Alla li jippreżenta lilu nnifsu bħala fraġli, bħala tarbija, bħala xi ħadd fil-bżonn, bħala xi ħadd li għandu bżonn l-imħabba tal-oħrajn, il-kura tal-oħrajn, bħala xi ħadd xkejken, mhux xi ħadd li jwerwer. Interessanti dan il-misteru ta' kif Alla jippreżenta ruħu fid-dinja. Alla jippreżenta ruħu b'dan il-mod li r-rajja b'tali mod li mhux biss ma jħossuhomx misħuta, mitluqa u abbandonati, imma jħossuhom. Jħossu l-paċi u l-ferħ. Ġejt inħabbrilkom aħbar ta' ferħ kbir. U allura bir-raġun il-barka ta' Aaron jiddi fuq wiċċek il-mulej u jagħtik jurejk il-ħniena. Il-ħniena. Il-ħniena l-maħfra, il-grazzja, l-imħabba tal-Alla b'xejn. Il-Vanġelu tal-lum jispiċċa u għamlu ċirkonċiżjoni u semmewh Ġesu. Jexuwa li tfisser Alla isalva. Hekk jippreżenta ruħu Alla f'Ġesu, f'din it-tarbija. Alla li jsalva. U għandna bżonnu l-kol kemm aħna lil Ġesu. Għandna bżonnu l-kol kemm aħna. M'għandux bżonnu lil Ġesu tafu min mod żbaljat miskejn, min mod illużorju jinganna ruħu illi jista' kollox, li m'għandu bżonn ħadd, li m'għandu bżonn xejn. Dik il-persuna li ma tfittxux lil Ġesu. U jista' jiġrilna li aħna f'ċertu fażijiet
u f'ċertu momenti ta' ħajjitna nħossuna hekk b'dan il-mod. Alla isalva. Interessanti, għax fil-Vanġelu ta' Salluqa min isejjaħlu lil Ġesu bismu. Kemm xi ħaġa sabiħa. Isejħulu bismu lil Ġesu il-foqra. Isejħulu lil Ġesu bismu l-ama ta' Ġeriko. Ġesu bin David ikollok tina minni. Isejħulu bismu lil Ġesu l-imġitmejn, l-arxa l-imġitmejn. Ġesu ħenna lina. Isejjaħlu bismu lil Ġesu il-ħalliel fuq is-salib. Ġesu. Ġesu. Ftakar fija meta tkun fis-sarna ta' Smewiet. Dawk li huma fil-bżonn, dawk li għandhom id-diffikultajiet, dawk jistgħu jirċievu, jistgħu jieħdu jkunu oġġett ta' din il-barka. U l-aħħar espressjoni sabiħa immens. Jerfa' il-fuq wiċċu il-mulej u jagħtik il-paċi, ix-xalom, is-slim. Jerfa' l-fuq wiċċu. Jerfa' l-fuq wiċċu jiġifieri jinteressa ruħu fik. Il-traduzzjoni qiegħda l-mulej ħares lejk bimħabba. Jerfa' l-fuq wiċċu. U jew nimmaġinaw lil Ġesu tarbija. Jerfa' l-fuq wiċċu biex jarana. Alla li huwa l-kobor, li huwa l-kbejr, li huwa l-ħallieq, li huwa kollox, jerfa' l-fuq wiċċu. Iħares lejna minn isfel għal fuq. Mhux tal-li ma jħossux illi huwa l-prepotenti, mhux tal-li ma jħossux illi huwa dak illi lilna jagħmel bina li jrejt, imma tal-li poġġi lilu nnifsu f'sitwazzjoni iktar l-isfel minna. Għax hekk tagħmel l-imħabba. Sirt kollox ma' kulħadd biex nipprova nakkwista lil xi ħadd jgħid San Pawl. U Alla jsir kollox magħna. Imma ma' kulħadd, ma' l-agħar nies fostna, l-iktar l-isfel biex ħadd ma jħossu l-barra minn din il-ħarsa, il-barra minn dan il-wiċċ li ħares lejna biħlewwa u bimħabba. Ejjew allura il-lejla fil-waqt li nirringrazzjaw lil mulejja s-sena li tagħna. Ejjew nħallu din il-paċi tidħol fina, llum huwa jum il-paċi. Il-paċi tibda mill-qalb tal-bniedem, il-paċi fil-pajjiżi, il-paċi fid-dinja, il-paċi fil-familji mod speċjali. Tibda minn din il-paċi fil-qalb tagħna. Għandna bżonna din il-paċi li jagħtina Ġesu, din il-barka, din il-beraka li jagħtina Ġesu. Għandna bżonn niftħu qalbna u nilqgħuha. Ejjew nitolbu lil Marija, Om Alla, Om din il-paċi. Mhux ta' bxejn li propju fl-ewwel tas-sena niċċelebraw is-solennità ta' Marija Om Alla. Mhux ta' bxejn għaliex? Għax l-Om fl-ewwel tas-sena, l-Om hija l-oriġni. L-Om hija l-oriġni ta' din il-barka. L-Om hija l-oriġni ta' dan id-don, ta' dan l-ikbar rigal Ġesu. U għandna bżonna lil din l-Om, Om Alla, li tgħinna, li timxi magħna, li tagħmlilna kumpanija fil-ħajja kollha tagħna biex tagħtina kontinwament dan ir-rigal. U nispiċċa. Espressjoni sabiħa fil-Vanġelu li nsibuha 3 darbiet u Marija għadet taħseb bejna u bejn ruħha fuq dak li qalula r-rajja, għadet taħseb bejna u bejn ruħha. Kemm għandna bżonn aħna wkoll inżommu f'qalbna, inħarsu f'qalbna, nikkustodixxu f'qalbna, nagħmlu wisa f'qalbna. Kemm għandna bżonn aħna wkoll inżommu fit-towl din il-kelma bħal Marija, bħal Giuseppi li ma jitkellemx fil-Vanġelu. Marija u Giuseppi li kull ma jagħmlu huwa jħarsu fihom din il-kelma tal-Alla, dawn il-ġrajiet, din il-barka ta' Alla li jimbagħad timlina, timla lil kull wieħed u kull waħda minna tassew bil-ferħ u bil-paċi u aħna wkoll bħal rajja infaħru lil Alla. Il-Vanġelu tal-Miliet jispiċċa u l-anġli jibdew faħru jagħtu glorja lil Alla. Anke il-Vanġelu tal-lum jispiċċa, mhux l-anġli issa, imma r-rajja. Għax ir-rajja saru l-anġli, ir-rajja saru l-messaġġiera. Ejjew aħna wkoll wara li nisimgħu, wara li ngħixu, wara li nħarsu f'qalbna din il-kelma bħal rajja, bħal anġli, aħna wkoll insiru anġli, messaġġiera
ta' din l-aħbar sabiħa. Il-Mulej jiet magħna, il-Mulej jibarikna, il-Mulej jieħu ħsiebna.